Fid-9 ta' Marzu li għadda l-MUT kienet kitbet ittra lill-Ministru Dolores Cristina u kopja tagħha bagħtitha lill-Prim Ministru fejn talbet biex id-deċiżjoni li jitnaqqas il-budget tal-edukazzjoni tiġi riveduta. Kevin Bonello, President tal-MUT, jgħid lil One News li t-talba tal-Union baqgħet mingħajr risposta u li kull marċivew lura kienet biss acknowledgement. Però sissa ma rċevejna l-ebda risposta oltre minn hekk. Kevin Bonello jikkonferma wkoll li konsultazzjoni mal-MUT dwar dan it-tnaqqis qatt ma saret. Li assolutament aħna diskussjoni magħna fuq dan it-tnaqqis qatt ma saret u qatt ma ġejna f'viċinati illi se jkun hemm dan il-pjan. L-MUT tgħid li tnaqqis fil-budget tal-edukazzjoni kif imħabbar se jħalli impatt fuq pajjiżna, anki meta wieħed iqis li bħala pajjiż niddependu mir-riżorsi umani u ma jistax ikun li nitilfu mqar tifel jew tifla, jgħid Kevin Bonello. Istituzzjonijiet għolja tal-edukazzjoni bħall-Università tnaqsula aktar minn 2 miljun euro. Lill-MCAS u lill-Junior College flimkien il-Gvern naqsilhom aktar minn 1 miljun euro. Meta tara illi tuħ qiegħed fuq tfal li l-iktar huma vulnerabbli, għandek tuħ sostanzjali illi qiegħed fuq l-Università u fuq l-istituzzjonijiet għolja tal-edukazzjoni, dana huwa kontra kważi kull loġika illi tista' tikkumbatti r-recession illi hawn bħalissa. Għal darb'oħra l-MUT tappella lill-Gvern biex jirrevedi tnaqqis fil-budget għall-edukazzjoni. U aħna nibqgħu nappellaw lill-Gvern biex jirrevedi din id-deċiżjoni għal ġiet mhux biss tal-għalliema imma għal ġiet l-iktar tat-tfal u tal-futur tal-pajjiż.